Il-bidja hija stil ta' għajxin b'importanza enormi fil-kultura kulinarja u dik in ġenerali u fis-sigurtà tal-ikel. U għaldaqstant ma jistax jonqos li niesna jkollhom reġistru żviluppat ħafna f'din il-ħidma. Ir-riċerka tiegħi tinvolvi l-ġbir tar-reġistru tal-bidja. Bażikament kont qed nagħmel il-kors tal-BA fl-Università u parti mill-kors kellna nagħmlu riċerka li tinvolvi l-ilsien Malti. Peress li meta kont żgħir kont inqatta' tmiem il-ġimgħa l-għalqa ma' missieri u man-nannu, dejjem kont imdorri nisma' lingwaġġ marbut mal-bidja li forsi dak iż-żmien forsi ma kontx naf eżatt xi jkun ifisser. Jista' jkun għax forsi kien ikun lingwaġġ diffiċli wisq, forsi mhux għax nisimgħu ma' sħabi tal-iskola, jista' jkun għax forsi kien ikun moħħni biex immur nilgħab ma' ħuti s-subien bil-ballun f'xirokna l-għalqa. Allura jisni bqajt b'dak il-ħsieb li peress li nagħmel teżi mal-Malti, lingwa Maltija, li nagħmel xi ħaġa marbuta mal-bidja. Kellna xi laqat l-iskola fuq nies li kienu diġà għamlu xi riċerki, xi teżijiet fuq il-ġbir tar-reġistri u meta kont qed nisma' fuq il-ġbir tar-reġistri diġà saru, qed min jaf li kieku nagħmel teżi fuq reġistru tal-bidja li niġbru mingħand nannuwi. Kont fittix daqsxejn biex nara eżatt x'sar eżatt fuq il-bidja u fuq ir-reġistri, anki biex nieħu idejat tal-metodoloġija li ntużat u x-xogħol li diġà sar biex ma jsirx doppju, eċċetera, u rajt li kienet possibbli li ssir. Tkellimt mat-tutur dak iż-żmien dwar il-possibilità jekk tistax issir teżi fuq dawn l-akwati, u kien hemm deret li kien hemm il-possibilità u minn hemm bdejt it-triq li nagħmel it-teżi tiegħi marbuta mar-reġistru tal-bidja. Il-reġistru li ovvjament kont nisma' mingħand missier u nannuwi meta kont ninżel meta kont żgħir. Bħala termini kollox ġbart iżjed minn 100 terminu u dawn jinvolvu ovvjament il-prodotti li tkellimna dwarhom waqt dawn l-intervisti. Fost xi termini li forsi nista' nagħti eżempju tagħhom kienet eżempju tagħmel l-art sħuna li tfisser li l-art tkun imdemla sew qabel tkun tista' tinżera fix-xitwa. Normalment dan il-proċess isir fis-sajf qabel tibda l-ewwel xita. Xi termini oħra forsi kienu ir-radda. Ir-radda hija dik il-post li jagħmel fil-ħamrija l-bidwi tajjeb il-mutur tal-ħart bis-sikka biex fiha jkun jista' jiżra l-prodotti b'mod organizzat fil-ħamrija. Xi termini oħra forsi kienu il-bonn li hija il-fjura li toħroġ mill-basla li ġo fiha jkun hemm iż-żerrija tal-basla li mbagħad trid tleblebha fir-rieħ biex toħroġha. Ħareġ ukoll eżempju il-verb giref. Normalment giref nużaw tagħmel xi girfa lil xi ħadd. F'dan il-każ il-giref il-ħamrija ħarġet li tfisser li meta l-ħamrija tibbiss, speċjalment meta jkun hemm nuqqas ta' xita u jkun hemm l-iskorċa. Skorċa hija dik il-biċċa jibsa tal-wiċċ tal-ħamrija. Il-bidwi għaddi b'mutur ħafif minn fuq biex il-ħamrija jkun jista' jkissrilha l-iskorċa li tfisser li jgrifa. B'dan il-mod meta tkun ħad tagħmel ix-xita mbagħad ix-xita u anki l-pjanta tkun ma jkollix diffikultà biex toħroġ mill-ħamrija. Xi terminu ieħor forsi kien hemm ukoll il-miżwed. Il-miżwed hija l-fulu minn fejn toħroġ iż-żerrija tal-fulu. Kien hemm ukoll marbuta maż-żerrija il-qata tal-erq li tfisser il-qata tal-erq tal-qarabali kienet f'dan il-każ. Il-qata tal-erq hija l-biċċa taż-żerrija li tkun ċotta minn fejn toħroġ il-pjanta tal-qarabali, miż-żerrija sakemm toħroġ il-pjanta. Issemmit ukoll il-ħmiemel tal-basal, il-ħammiela anke fis-singular li hija bażikament tkun qisha forma kwadra li l-bidwi jagħmel fil-ħamrija li fiha bażikament il-bidwi jixħet iż-żerrija tal-basal. Din għall-ewwel titatta biċċa plastik biex ovvjament ikollha d-del u ċertu umdità. Imbagħad meta tibda tfaqqas tinkixef u meta tikber ċertu tul din iż-żerrija dawn il-pjanti jkunu jistgħu jinqalgħu biex eventwalment jinżeraw fil-post fejn il-bidwi jkun ħaseb li jiżra il-basal tiegħu. Xi termini ieħor forsi anki marbutin forsi mal-għodda issemmu wkoll eżempju is-sikka. Is-sikka hija dik il-biċċa li tkun ġejja d-dawra li tintrabat mal-mutur tal-ħart. Bażikament is-sikka tintuża normalment biex il-bidwi huwa jgħaddi mill-ħamrija jagħmel is-sinjal tar-radda fejn ser tkun qed tiġi fil-ħamrija. Issemmew ukoll il-moħriet. Il-moħriet ikunu għodda li jintrabtu flok ir-roti tal-mutur.
dan lan tagħhom huwa ovvjament li jaħdmu l-ħamrija, speċjalment minn ħaxix ħażin qabel jinżera il-prodott. Kien hemm ukoll terminoloġija marbuta mad-daqs, ħareġ eżempju id-daqs bil-kif. Bil-kif tfisser li il-bidwi meta jiżra ż-żerja, il-kif ifisser li jkun qed jaqbad 8-8. Ġifieri meta ngħidu tiżra bil-kif tkun qed titfa' eżempju 8 żerja f'kull bejta li jkollok. Jekk insemmu eżempju marbutin iżjed mal-li niżżeraw, ħarġet ukoll il-bejta. Normalment il-bejta nirreferu għalija forsi naħsbu għandha xi x'taqsam mal-asafar. Ma f'dan il-każ il-bejta kellha x'taqsam aktar mal-ħofra li jagħmel il-bidwi fil-ħamrija, normalment b'xi masqa, li fiha mbagħad jiżra x-xitla li jkun ippjanat maħsub li jiżra f'dak il-post partikolari. Fil-każ tar-riċerka tiegħi din kienet tinvolvi biss parteċipant wieħed. Qed ngħid biss għaliex ovvjament in-nannu tiegħi għandu ċertu età u ġej minn lokalità partikolari, allura jista' jkun il-każ li jekk issir fil-futur riċerka oħra marbuta fuq l-istess tema, fuq l-eliqi, però isiru jinkludu bdiewa differenti, jista' jkun il-każ li toħroġ anki xi ftit varjazzjoni fejn tidħol kemm tal-età, x'in-nannu tiegħi ovvjament huwa daqsxejn avvanzat fl-età, u anki l-lokalità, ġifieri l-lokalità tista' tkun tagħmel differenza. Fil-każ tan-nannu tiegħi huwa Awċi, trabba Bormla u mbagħad ġew il-Kalkara, ġifieri huwa marbut ma' parti partikolari ta' Malta. Kieku forsi jkun hemm anki bdiewa oħra minn irħula oħrajn jista' jkun li jkun hemm varjazzjoni tal-istess reġistru li ħareġ minn din it-teżi. U jista' jkun potenzjalment tista' ssir ukoll teżi oħra li ma tinvolvix biss il-prodotti li inkludejt jiena, forsi mmorru lil hinn mill-prodotti li semmejt jiena. Bekk ovvjament ir-reġistru ħajkun iżjed rikk għax minn mit terminu faċilment jistgħu joħorġu iżjed, u jkun hemm reġistru iżjed rikk fejn tidħol varjazzjoni ta' terminoloġija marbuta mal-bidja. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.